Fi żjara li għamel fir-Raħal Ċkejken tal-Imtarfa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem ma' residenti u sema dak li l-aktar qed iħassibhom fil-lokalità tagħhom. Waħda mill-affarijiet li qiegħda tinkwieta lir-residenti hija nuqqas ta' informazzjoni dwar dak li se jiġri minn binja antika ħafna li hemm fil-lokalità u li sa ftit żmien ilu kienet skedata. Din hija l-binja tal-Isolation Hospital li tinsab fil-qalba tar-Raħal. Għal xi raġuni din il-binja tneħħit mill-lista ta' binjiet skedati u kien hemm ukoll pjanijiet biex titneħħaw minn floka timbena binja ta' sitt solari fuq medda kbira ta' art. Ir-residenti li tkellmu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista u rew it-ħassib tagħhom b'Adrian Delija jgħid li jeħtieġ li l-Gvern jara li jinstemaw ir-residenti fuq kwistjonijiet li jolqtuhom mill-qrib. U l-Partit Nazzjonalista qiegħed hawnhekk illum biex jisma' dak li jgħidu residenti biex jaċċerta li qabel ma jsiru d-deċiżjonijiet min-naħa tal-Gvern jieħu intu konsiderazzjoni wkoll b'konsultazzjoni sħiħa ma' dawk li għandhom interess li huma residenti u mal-Kunsill Lokali li jirrappreżenta ir-residenti. Il-Kunsilli Lokali mhumiex qegħdin hemm biss bħala sounding board imma biex waslu l-qudiem il-leħen tar-residenti. Adrian Delija kellu wkoll iċ-ċans jiltaqa' ma' xi bdiewa li għandhom l-għelieqi tagħhom taħt l-imtarfa. Il-bdiewa esprimew it-ħassib tagħhom dwar il-ġejjieni tal-bidja f'pajjiżna bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jitkellem dwar l-importanza li dan is-settur jingħata s-sosten li jixraqlu. Jekk irridu vera ngħinu l-bdiewa tagħna, irridu nibdew minn issa għax jekk mhux se nagħmlu hekk, it-tfal tagħhom, il-ġenerazzjonijiet li ġejjin, maħniex ħanibqgħu nsibu bdiewa li jridu jaħdmu r-raba tagħna. Għal din il-laqgħa ma' residenti tal-Imtarfa kien hemm preżenti kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fuq din il-lokalità.